Il-kap tas Soċjalisti u Demokratiċi fil-Parlament Ewropew Gianni Pittella iddeplora l-atteġġament partiġjan tal-Partit tal-Popolari Ewropew u qal li kontra dak li jemmen fih jara li jekk il-Partit tal-Popolari Ewropew se jkompli għaddej b'mod partiġjan fil-voti dwar nonimi fil-Parlament Ewropew, l-SND se jkun kostret li jagħmel l-istess. Dan qalu Alfred Sant, kap tad-delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew, b'reazzjoni għall-akkużi malizzjużi tal-kap tad-delegazzjoni Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew dwar il-vot tas-Soċjalisti u Demokratiċi dwar in-nomina ta' Leo Brincat. Sant qal li fil-maġġoranza enormi tiegħu il-grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi ivvota favur il-kandidatura ta' Leo Brincat u qal li fil-laqgħa tal-grupp li saret qabel il-vot kien hemm ftehim unanimu biex il-vot tal-SND jkun favur Leo Brincat. Ħadd ma tkellem kontra. Huwa qal li staġeb bir-referenzi malizzjużi u infondanti li jagħmlu każa u sħabu għal kif ivvotaw il-grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi fir-rigward tal-kandidatura ta' Leo Brincat. U esprima staġib bil-messaġġ li ħareġ każa fejn qal li jekk Leo Brincat isostni l-kandidatura tiegħu għall Qorti Ewropea tal-Awdituri dan ikun affront lill-Parlament Ewropew. Il-kap tad-delegazzjoni Laburista fakkar li flaqa li kellu stess ma' każa dan tal-aħħar qal li Leo Brincat kellu jkun lest biex jekk inqala xi ħaġa negattiva fil-proċeduri tal-Parlament Ewropew kellu jkompli sal-aħħar tal-ħatra tiegħu u joqgħod għad-deċiżjoni mill-Kunsill tal-Ministri. Sant temm jgħid li dan hu preċiżament dan li qed jagħmel Leo Brincat skont il-parir li kien tal-kap tad-delegazzjoni Nazzjonalista. Mhux sew li ngħidu ħaġa meta nkunu wiċċ imwiċċ u ngħidu oħra meta nkunu fil-beraħ, temm jgħid il-kap tad-delegazzjoni Laburista.